F'temp ta' 72 il-Kap Nazjonalista Bernard Grek u dak li ba' amruf bħala il-Deputat tal-Blue Heroes, Jason Azzopardi, gidbu l-xurxin. is sibt fuq l-istazzjon tal radju tal-Knisja, Jason Azzopardi, għallit meċxija tal-Partit Nazjonalista marriduxi kontesta l-elezzjoni ġenerali u fuq l-programm ekstra ma' Sejfjer Balzan fuq l-istazzjon nazjonali, il-Kap Nazjonalista Bernard Grek għiddeb li l-Azzopardi. Eh, mux minnu? illi jiena tlabt li Jason Azzopardi biex jir ma jkontestax l-elezzjoni għanzi. Il-prezentatur kompla jistaqsi lil bernard Grek dwar Jason Azzopardi. Awnek Bernard Grek innota li Jason Azzopardi kien ifahru għabbel l-elezzjoni u għara li baqa l-art f Ma fl-ħar minn ħar, il-nis irridi jisimaw kol kif taħseba fuq min. Ma Provaj benġ li kemm il-darba ġifiri, da ġifiri ma tanċi trattak bil-data l Wara l-elezzjoni? Wara l-elezzjoni. Jista' li kasta sewwa grapes ukoll. Dan intqal fl-isfond tal fat li Beppe Finekadami iddikjara fuq il-medja li Jason Azzopardi ma talaqat mill-Partit Nazzjonalista u għawgura li dan jibqa' jikkontribwixxi. Jena, nawgura li ġej saħat soppar di jgħati forma ta' kontribut fil-Partit Nazjonalist. Tara, l-għura? jena, naħseb ma istess program għamet il-kwistjoni ta' xedow kabinet ta' grek minħabba l-kap ma ta' portafoll l-Krissajt l-Mario De Marco u l-Karm Mifsud Bonnici. L-istess Beppe Fenek Adam iftit tal-jemilu għal li dak li għamel Bernard Grek kien zbal kbir. Iżda Grek wieġeb li dawni deputati li ħallijom jitkelmu fil-parlament Fostom mifsu fsut bonnici. Kar okay. mi permettili. bonnici. Mu ix sallum. Mandu xedaw specifiku, mux kellim speċifiku, però jitkellem fil-parlament, parmi jitkellem jit Mario De Marco. Fl-isfon ta' ktar fil-partit nazjonalista u pressjoni fuq il-kap, anke biex jammel li l-fazzjoni estrema fil-partit, Bernard Grek saħa li laqda i-realta fil-partit tijaw. Laqda, mi ixxi fejri tejlta. Laqdi i-realta.